hemm bżonn li nieħdu deċiżjoni aktar ċara ta' fejn irridu nieħdu lill-pajjiż. Hekk sostna Alex Torpiano, perit u dekan fl-Università ta' Malta waqt il-programm Profili fejn fost oħrajn tkellem dwar il-ħtieġa ta' villaġġi ġodda. Mhux li inħarsu lejn il-permessi tal-lum, għax dik hija faċli. Tiġi applikazzjoni, għandna l-politika, napprovaw ma napprovawix. Imma dika isek biex ngħidlek qed tħares lura il-politika li ddeċidej ta' xar snin ilu u qed nimxi magħha. Viżjoni għal quddiem kif se tkun Malta, allura x'tip ta' żvilupp irridu nagħmlu. Dika naħseb għadna ma minniex. L-ex-president tal-Kamra tal-Periti tkellem ukoll dwar l-impatt fuq l-ambjent tal-politika bbażata fuq twaqqih ta' bini antik biex jinbena bini ġdid u sostna li dan iżid fil-carbon dioxide. Binja eżistenti għandha intrinsikament il-karbonju li inti użajt biex bnejta. Mela meta twaqqaħħa dak l-embedded carbon dioxide ħajdulu jintilef. Mela inti illi qed propja qed tajt li se tuħu ħsieb li ma jkunniex emissjonijiet, però bil-politika li inti twaqqa qed tarmi u qed iżżid il-carbon footprint. U din hija xi ħaġa biex ngħidlek illi ċertu postijiet bdiet tidħol Malta għadha ma tantx taħlet. Bil-Periti jistaqsi xi pjanar sar biex jikkumplementa iż-żieda fil-popolazzjoni. Waħda mill-affarijiet li tinkwetani hi illi hemm il-mentalità illi hekk nibnu fuq, jiena mhux l-għoli beżżani, il-fatt li ngħid għandi dar ta' żewġ solari illi għandha ċertu valur. Għatta parsi se nżomma u nżid l-atlet solari fuqha. Mela imma li għamilt l-atlet solari fuqha, prattikament tilta. Bil-Perit Torpiano jipproponi wkoll politika tal-ippjanar li tmur lil mill-użu tal-karozza. Għandna palissa għandna politika illi kull fejn tittamel żvilupp tipprovdi car parking. Ma xi tfisser di, ġifieri inti qed prevedi illi nies jridu jiġu bil-karozza. Flok bil-kontra, flok tajt isma' mhux parking. Mela ma tistax uża l-karozza, uża l-bass. Alex Torpiano jisħaq ukoll li l-politika għandha ssir bi pjan uħsib fit-tul u mhux sempliċement kemm noħorġu miżuri biex nippruvaw nindirizzaw it-traffiku. Irridu jkunu politika deċiża ċara biex il-produtturi jkunu jafu x'trid il-pajjiż u ikonna viżjoni isma' aħna fi żmien 5 snin ikonna toroq bis-siġar biex in-nies ikunu jistgħu jimxu, għax li tajt isma' tużaw xi karozza, rajt okej, taf kemm mhux komdu fix-xita. Jiġifieri hemm bżonn li nieħdu deċiżjoni iktar ċara ta' fejn morru. Il-President Eżekuttiv tal-Fond Nazzjonali għall Patrimonju ta' Malta, Din Lart Ħelwa, jistqar kemm tkun isbaħ Malta kieku investu fiktar siġar. Jiena pereżempju toffendina ħafna l-billboards. Għaliex jien għandi mmur insuq u kull ma jinsuq irrid nara l-billboards. Again, pajjiżi oħra, Pariġi, il-Brażil, kienu ddeċidew għax kellhom sindkiet l-iktar enlightened, isma' ma tistax tagħmel billboard, flok billboard se tagħmel siġar. Tistgħu timmaġinaw x'jiġri kieku triq biex nitilgħu l-airport, flok ikonna billboard wara billboard, ikonna siġar biss u tara l-kampanja. Ejja li ngħid ma' min għandu dritt jiddeċidi li hemmhekk nista' nagħmlu billboard. Marija Borġ, għal Net News.